L-ebda nuqqas, l-ebda attakk jew kompliċità ta' Robert Abela mhux se jwaqqafna milli nibqgħu niddefendu l-interess tal-poplu Malti u Awċi. Bħalma konna aħna illi fittixna biss l-interess tal-poplu Malti u Awċi u bekk ġibna l-isptarijiet lura, se nkunu aħna li naraw illi kunu jistaw jinġibu wkoll l-400 miljun tal-poplu Malti u Awċi. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret matul il-jum tal-ġimgħa fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Matul din il-konferenza Bernard Gregg fakkar fl-akbar frodi fl-istorja ta' pajjiżna hekk kif il-gvern immexxi minn Robert Abela b'kompliċità ma' Vital Stewart ifroda lil poplu Malti u Awċi 400 miljun euro. Di li ma wassal f'ebda investiment fis-settur tas-saħħa. Huwa fakkar ukoll li għawdex baqa' mingħajr star ġdid fil-waqt li l-isptar San Luqa baqa' fi stab diżastruż għall-aħħar bil-Partit Laburista baqa' jagħmel minn kollu sabiex isserq minħall il-poplu Malti u Awċi ikompli għaddej. Bernard Gregg sostna li l-qorti tat raġun il-Partit Nazzjonalista darbtejn fejn fis-sentenza tal-Qorti tal-Appell intqal b'mod mill-aktar ċar li kien hemm kollużjoni bejn il-Gvern u Vital Stewart u qal li fl-aħħar snin kien il-Partit Nazzjonalista li ħadem fl-interess tal-poplu. Fl-aħħar snin huwa il-Partit Nazzjonalista li ħadem bla qatih favur l-interess tal-poplu Malti u Awċi biex jannulla ftehim illi kif diġà qed anki l-Qorti tal-Appell qalet li kien frott il-frodi, frott is-serq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li Robert Abela baqa' maħa ebda azzjoni fil-waqt li baqa' jistina rasu milli jġib lura flus il-poplu. Hawnhekk Bernard Gregg aċċenna li din hija konferma li l-Partit Laburista iħares biss l-interessi tal-kuntratturi u l-barrani. Kien għalhekk li fin-nuqqas ta' azzjoni minn Robert Abela li l-Partit Nazzjonalista fetaħ kawża sabiex l-Avukat tal-Istat Chris Soler jieħu l-azzjoni meħtieġa fejn hawnhekk huwa fakkar l-Avukat tal-Istat għandu funzjoni li jkun autonomu. Robert Abela evidentement ma jridx li nġibu flusna lura. Robert Abela jrid jibqa' jipproteġi l dawk li kienu kompliċi fi frodi billi jipprova jaħdem u jaħkem lill-Avukat tal-Istat. U nerġa' nagħmel id-domanda. Għaliex Robert Abela ma jridx għal darba ikun favur il-poplu u jibqa' jiddefendi lil dawk li b'kompliċità magħhom serqu lil pajjiżna il-mijiet tal-miljuni. Bernard Gregg qal il-gvern qed jipprova jwaqqaf lil Partit Nazzjonalista milli jieħu azzjoni fl-interess tal-poplu kollu, iżda huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkompli jaħdem sabiex il-poplu jieħu flusu lura.